Nhar it-tnejn li għadda One News Vella l-korrespondenza li għaddiet bejn Chris Ciantar, is-segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Pullicino, u Charmaine Gerada mill-ufficcju tal-Prim Ministru. Minn din l-email jirriżulta li Charmaine Gerada użat il-pożizzjoni tagħha f'Kastilja biex tgħin lil Charles Vella, attivist nazzjonalist prominenti fil-Mosta. Gerada talbet lis-segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Pullicino biex jibgħat għal Vella u jitkellem miegħu dwar il-problemi li qed iħabbat wiċċu magħhom. Vella qed iwettaq allegati illegalità f'użu ta' Bowsers u borehoules bi possibilità ta' sentenza ta' priġunerija. L-intervent ta' Gerada kellu lan fost l-oħrajn li Charles Vella jiddeċiedi li jmur jivvota fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali fil-Mosta fl-10 ta' Marzu, elezzjoni li Lorenz Gonzi li tirbaħ akkosta kollox. Minn dakinhar li One News Vella dawn il-fatti għaddew aktar minn jumejn u kemm l-uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Ministeru ta' George Pullicino kif ukoll il-Partit Nazzjonalista baqgħu sik tal-kollox. Charles Vella huwa attivist nazzjonalist prominenti fil-Mosta u mhux biss huwa qrib ħafna tad-deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo imma wkoll tal-Kunsill Lokali tal-Mosta meta kien immexxi minn maġġoranza nazzjonalista. Fil-fatt taħt Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista fil-Mosta immexxi minn Zaren Vassallo u kif ukoll minn Joe Demartino, Charles Vella kien ingħata diversi kuntratti. Sadanittant waqt l-edizzjoni ta' One News li xandar matul il-breakfast show ta' One, Mifsud, ex-segretarju permanenti u kap tal-programm ta' ġnus maquda dwar l-ambjent fil-Mediterran, tkellem dwar dan il-każ. Qal li hu inaċċettabbli li segretarju permanenti jieħu istruzzjonijiet minn persuni maħtura politikament bħalma hija Charmaine Gerada. Jiena l-qatni kien li pereżempju intqal li impjegat, mhux impjegat huwa xi ħadd li għandu ħatra politika f'Ministeru qed jagħti istruzzjonijiet lis segretarju permanenti f'Ministeru. Dina mhix aċċettabbli fl-ambjent taċ-ċivil. Il-segretarju permanenti ma jieħux istruzzjonijiet mingħand impjegati oħrajn, l-istruzzjonijiet tiegħu jieħodhom mingħand il-Ministru konċernat tiegħu jew mingħand is-segretarju permanenti prinċipali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Mifsud bi snin twal esperjenza fit-tmexxija taċ-ċivil jgħid li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tisparixxi s-separazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Gvern. One News se jibqa' jinvestiga dan il-każ.